Fid-dibattitu tal-Kamra għan negozji żaru medji, id-differenza bejn il-Prim Ministru Robert Abela u l-Kap Nazzjonalista Alex Borg ħarġet ukoll iżjed fid-der bil-mexxej Laburista kontinwament jikkoreġi żbalji fatwali li jirriżultaw mill-proposti tal-programm elettorali tal-Partit Nazzjonalista stess. Dan waqt li l-Kap Nazzjonalista juri l-istess nuqqas ta' sustanza f'dak li qed iwiegħed u stess. Jiġifieri jekk inti ġej tant il-poplu għandha s-sinjuri l-għandna qudiemna illi n-negozju tagħhom ta' kuljum imexxuha bbażi tan-numri u Alla ħares mhux hekk. Alla ħares il-Ministru tal-Finanzi tiegħi meta jmur għand il-Kummissjoni imur vak fl-arja bil-populiżmu jrid imur bin-numri preċiżi li ma tista' tiżbalja qatt. Alla ħares inti ġejt dak qasmerejtni fuq l-iktar ħaġa kbira għatlek illum illi dil-famuża pompa tal-petrol f'5 snin mhux 450 jew 350 zero se tkun qed tagħtih lill-pajjiż f'5 snin. Zero, ħanarġa' nirrepetiha darba 2 3 ħarsu lejn il-manifest baħ. Mhux se tagħti 1 cent. Semma il-Creative Hub issa għal 110 miljun euro ħadd iġġenera. Ħalliha li kkupjaħħa minn Helsinki. Ma jimportax dak. Araw jekk fil-manifest elettorali tal-Partit Nazzjonalista taraw x'imkien ċifra ta' 110 miljun euro. Nistedinkom aqrawh m'hemm imkien ċifra ta' 110 miljun euro. U allura intom l-negozju żgħir jew medju tagħkom tipproġettaw b'mod tant metikolus ta' kuljum. X'inhija n-nefqa, x'inhuwa l-wage bill, x'inhuma l-overheads, x'inhija r-rata li biet tipproġettaw illi tkabru, minn fejn se ssaħħu dħul tagħkom. Kif tippjanaw in-negozju tagħkom mhux b'livell metikolus sal-inqas dettall. Sa dan it-tant, il-Kap Nazzjonalista Alex Borg ipprova jirredikola l-aħbar li Manuel Island ingħatat lura lin-nies u qal lill-Prim Ministru kull ma għamel kien iffirma l-ftehim. Ovvjament, imbagħad inti ffirmajt l-agreement, kemm iffirmajt l-agreement. Dwar il-proġett ta' trasport tal-massa li twiet il-Partit Nazzjonalista l-Prim Ministru staqsa lil Borg dwar min għamel l-istudji, iżda bħal One News baqa' mingħajr ebda risposta. Semmejt l-istudji ta' min huma? Ta' min huma l-istudji? Se ngħidhomlok. Fid-dibattitu l-Prim Ministru mexxej Laburista Robert Abela irrimarka li jekk il-Partit Nazzjonalista jgħaddi il-programm elettorali tiegħu mill-programm li jċekkja l-ikkopjar fix-xogħol tal-istudenti, jiġifieri it-Turnitin se jinqabad li kien ikkopja diversi drabi. Dr. Abela elenka wkoll li għall-Partit Nazzjonalista il-politika pożittiva tfisser li twettaq l-iżbalji fil-programm elettorali tiegħek u wara tibqa' siket dwarhom. Skont il-kap tal-Oppożizzjoni, il-politika pożittiva tfisser il-żbalji grassi fil-manifest elettorali wieħed joqgħod sieket dwarhom. Għajdilhom kollox ħażin. Jiena ma ngħidlekx kollox ħażin, alla ħares kollox ħażin, ikkupjajtu nofs il-manifest tagħna. Mela kemm jara il-kap waħda li il-manifest tagħna. Imma kkupjajtu ħażin ukoll. Ikkupjajtu ħażin. Ipprovajtu tikkupjaw is-super bonus garrajtu b'250 miljun euro. Mela. Approvajtu tagħmlu tal-first time buyers garrajtu b'34 miljun euro fuq 37 miljun euro. Alla, għadlek il-bieraħ kieku l-manifest ta' flaxija ġibtu miegħek l-università konna nadduh mit-Turnitin. U kont instab ħati ta' plagiarism u llum nikkonferma aktar u aktar. Mela l-aħħar kelma tal-kap tal-Oppożizzjoni f'dan ir-round għaliex biex nimxu fer u mmorru għall-mistoqsija. Onestament ma nafx ħanajtax. Tibqa' mbella għax dan l-affarijiet. Mela.